L-għodwa tajba. Nilqakom għal-quddisa tal-lum il-ġimgħa 3 ta' Diċembru immexxija minn Patri Reno Muscat, Dominikan, li ġie ordinat saċerdot 10 snin ilu. Illum il-Knisja qed tfakkar lil San Franġisk Saverju, saċerdot. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw dawn il-missira qaddisa. Nistqar l-Alla li jista' kollox lilkom ħuti, li jiena nibtafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil. Billa ħallejt dmirijieti. Ftija tiegħi, l-akbar ftija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġli u l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex tolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, int ksibt għalik ħafna popli bil-predikazzjoni ta' San Franġisku Saverju. Imla l-fideli tiegħek bl-istess ħeġġa l-fidi u kabbar kullum kien il-Knisja mqazza fl-att ta' wlieda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Dan jgħid il-mulej Alla. Ftit ieħor jerġa' jsir bħal ġnien il-Libanu u l-ġnien jitqies bħal mażġar. U dakinhar it-torox jisimgħu kliem il-ktieb u meħlusin mis-swied u d-dlam għajnejn l-omja jaraw u l-imsejknin jifirħu fil-mulej u l-fqajrin fost il-bnedmin jaqbżu bil-ferħ bil-qaddis ta' Iżrael. Għax it-tiran qab u l-insolenti ntemm u tqaċtu daw kollha li jfittxu dnewwa u li jwaqqgħu l-ħtija fuq ħaddieħor u jonsbu n-nassa lill-imħallef fil-bieb u jwarbu l-ġust għal kull xejn. Għalhekk dan jgħid il-mulej u li feda lill-Abram lid-dar ta' Ġakob. Ma jisħix aktar Ġakob u wiċċu aktar ma jisfarx, għax meta jara lill-uliedu l-opra ta' jdejja f'nofsu iqazzu ismi, iqazzu l-qaddis ta' Ġakob u jibżgħu minn Alla ta' Iżrael. U dawk li jżbaljaw fruhom jiksbu d-den u dawk li jgemgmu jiksbu t-tagħlim. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Għas-sarm responsorjali ngħidu flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u d-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi. Quddiem min għandi nitwerwer? Flimkien il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Ħaġa waħda tlabt il-mulej, ħaġa waħda nfittex li nammar f'dar il-mulej tul il-jiem kollha ta' ħajti biex nitaxxaq bil-ħlewwa tal-mulej jien u nħares lejn it-tempju tiegħi. Flimkien mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi.
Nemmen li għat nara t-tieba tal-mulej fart il-ħajjin. It-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej, flimkien, il-mulej, id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej ġej, oħorġu l-qawħ u id-dawl tad-dinja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien, waqt li Ġesu kien sejjer minn hemm, mar warajh żewġ omja jgħidu u jgħidu: Bin David, ħenn għalina. Meta mbagħad daħal id-dar, l-omja resqu lejh u Ġesu qalilhom: Temnu intom li jien nista' nagħmlu dan? Qalulu: Iva mulej. Imbagħad messilhom għajnejhom u qal: Mela ħajsirilkom skont il-fidi tagħkom. U għajnejhom infetħulhom. Ġesu iddibhom bi sħiħ u qalilhom: Qisu li ħadd ma jsir jaf dan. Iżda dawk ħarġu bdew ixerrdu l-fama tiegħu ma' dak il-pajjiż kollu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. F'din l-ewwel ġimgħa tal-Avvent, il-Knisja mqazza ppreżentatilna ta' kuljum qari fl-Evanġelju illi s-sugu tiegħu kien il-fidi. Bdejna minn nhar it-tnejn rajna lil dak iċ-ċenturjun Ruman jersaq lejn Ġesu qallu għandi l-qaddej tiegħi marit għajt kelma. Toqgħodx tiġi d-dar għajt kelma biżżejjed u l-qaddej tiegħi jifieq. U Ġesu staġeb bil-fidi ta' dak iċ-ċenturjun. It-tlieta ċċelebrajna il-festa tal-Apostlu Sant'Andrija, illi fost ewlieni fost l-Apostli emmen u mhux emmenu biss imma ħal il-ħuħ Pietru u qallu sibna il-Messija. L-erba' Mattew tagħna itkattir tal-ħobs, folla kbira ta' nies li emmenet f'Ġesu u marret warajh biex tisimgħu u l-fidi tagħha, il-fidi ta' dik il-folla tagħti il-frott minnu fih, illa għaliex Kristu wettaq miraklu u tema lil dik il-folla kbira. Il-bieraħ kellna il-qari, il-metafora ta' dak il-bniedem illi bena id-dar tiegħu fuq ir-ramel u l-ieħor li bena daru fuq il-blat. Bniedem illi jibni ħajtu fuq ix-xejn u jispiċċa kollox, u bniedem li jibni ħajtu fuq it-twemmin u jibqa' sod. Il-ħajja ta' dak li jkun tibqa' soda. U llum fl-Evanġelju insibu dawk iż-żewġ omja li Ġesu staqsihom ċaru tont: Temmnu intom li nista' nagħmlu dan? U weġbuh: Iva, nemmnu. Il-fidi ħuti. X'inhi il-fidi? Għax nisimgħu ħafna drabi twemmin il-fidi tagħna. Jiena nqabbel il-fidi ma' asperina. Meta ikolli wġieħ ta' ras imur fil-kexxun fejn inżomm xi ftit mediċina u nieħu asperina. Personalment ma nafx x'fiha jien dik l-asperina. Imma għax nemmen li jekk nieħu dik l-asperina l-wġieħ ta' ras ser tgħaddili,
ma nqodx ngħid le ma noħodix għax ma nafx x'fiha x'jien m'iniex kimiku. Għax nemmen li se tgħaddili u ġieħ ta' ras jien nieħu dik l-aspirina. Ħuti hekk il-fidi tagħna. Misteri li ma nifhmuhomx, imma b'daqshekk ma jfissirx li ma nemminx. Kull darba li fejja Sidna Ġesu Kristu qatt ma qal jien fejjaqtek, imma dejjem qal il-fidi tiegħek fejqitek, il-fidi ħuti. Illum qegħdin niċċelebraw ukoll it-tifkira ta' Qaddis Kbir San Franġisku Saverju, kumpan ta' Sant'Ignazju ta' Loyola, fundatur tas Soċjetà ta' Ġesu, li wkoll mimli bil-fidi emmenu u dak li emmenu rid ixandru lill-oħrajn. Mar anka bħala missjonarju biex dik il-fidi li ju kellu ixandra lill-oħrajn. Ħuti, ejjew nagħmlu tagħna wkoll it-talba tal-Apostli u lil Mulej Ġesu ngħidulu Mulej, kattar fina il-fidi. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Aħna niftakru llum fil-ħeġġa li bija San Franġisku Saverju ħabbrek biex iwassal il-bxara tajba ta' salvazzjoni lil ġnus tal-Indja u kellu ħerqa kbira biex iwassalha wkoll fost il-ġnus taċ-Ċina, nitolbu l-Alla biex id-dawl tal-fidi jiddi wkoll b'qawwa kbira fost il-ġnus kollha tal-Lvant imbjat. Sejjaħ Mulej fih dan il-Knisja tiegħek eluf u li xieren ta' eluf ta' nies terda tajba li jagħmlu fil-pajjiżi tal-Lvant imbiet biex huma jarfu f'ibnek Ġesu is-Salvatur tad-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Nissel fil-ħdan il-poplu tiegħek dik il-ħeġġa xandir tal-Evanġelju li kellu San Franġisk Saverju biex ma jonqsu qatt il-vokazzjonijiet missjonarji. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Għamel li ngħixu dejjem skont ma joġob lilek u qawwina fil-fidi li writna minnant missirijietna li rridu dejjem nożżu u ngħaddu bla mittiefsa lill-ulied din l-art ħelwa li tatna isimha. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Ftakar Mulej f'dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sliem tiegħek, ilqaħħom fil-glorja ta' dejjem mal-qaddisin u l-anġli tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk Mulej. Mulej Alla tagħna, ħejjilna qlubna bil-qawwa tal-grazzja tiegħek ħalli nkunu nistgħu dejjem nagħtu xhieda ta' twemminna quddiem id-dinja kollha bi Kristu Sidna. Amen.
itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għaħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej l-offerta li qegħdin nagħmlulek fit-tifkira ta' San Franġisk Saverju. Kif hu mar fl-artijiet imbeda imqanqal mix-xewqa li jwassal lill-bnedmin, hekk ukoll għamel li aħna nagħtu lil ħutna xi daħajja tal-Evanġelju tiegħek biex flimkien magħhom inħaffu lejk bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżoħħa lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Amen. Għax biex timla bil-ferħ il-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Franġisku Saverju, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li xandar u tilqa' talb li jagħmillek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha, intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidulek bla qiegħda. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Mulej Alla Alla tal-eżerċiti. Ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli ta' fil-għola smewit. ta' Imbierek Imbierek minn minn ġej ġej fisem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewit. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien ser jingħata biex minn rajħ ibatiħ għall-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi, reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal: Ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Orrodulek ħajra xogħġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna neħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, u wettaq fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġini Mqazza Omm Alla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Franġisku Saverju u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu
ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missi li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja, għal dejjem ta' dejjem. Amen. U dejjem nitolbu kif ħallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru n-nuħati għalina. Tħalli nixnitlu fit-tiġrid, iżda ħlissna mid-deni. Ħlissna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tjieb ħnatek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu. Li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubiet iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fiha. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla. Danu dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna l-dilliklata l-ħaruf. Mulej ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kien kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu iħarisni għal ħajja ta' dejjem. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Il-misteri tiegħek u Alla ikkebsu fina dak in-nar ta' mħabba li bih tħeġġeġ San Franġisk Saverju għas-salvazzjoni tal-erwieħ. Ħalli ngħixu dejjem aħjar skont is-sejħa tagħna u bħalu niksbu l-premju imwiegħed lill-ħaddiema t-tajba bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Barikna Alla li jista' kollox. Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbierku lill-mulej. Irroddu ħar lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddisa tal-lum minn Patri Reno Muscat. It-talba ta' Rożarju tistgħu isegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi, it-talim tal-Papa Franġisku u anke tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqattu magħna għal dan il-moment ta' talb. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna ħlisejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina l-inti omna li kisma' talb tagħna Ġesu li twelid għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna b'nubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnejja tiegħek. Nikkonsidraw fl-ewwel misteru ta' tbatija meta Sidna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort tal-Ġetsemani u wereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dubietna bħalma naħfru l-binu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Ummalla tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek.
Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirik il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina l-inti jomna għalik jismat tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubiet neħlisna min-nar tal-infern. Hu l-ġenna li rwieħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw fit-tieni misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellawh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna għalik jismat tal-tana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek ħfrinna d-nubietna ellisna min-nar tal-infern. Kull ġenna li wrieħ kollha speċjalment il-dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħna tiegħek. Nikkonsidraw fit-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien inkurunat bix-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma taltana, Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fl-nadnubiet neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw fir-raba misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, kulli tritint kif fis-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, naddaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mberka inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-imbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma taltana, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek frinna dnubiet neħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn ta' ħna tiegħek. Nikkonsidraw fil-ħames misteru meta Sidna Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib wara 3 sigħat ta' agonija miet. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema ekda fl-art.
ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik, Marija. Bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti omna għalik jisma tal-tana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħek fl-inna d-nubietna, eħlisna minn nar tal-infern u l-ġenna li wriħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnija tiegħek. Sliem għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħlewwa u ta' matana, sliem għalik li lek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teva, li lek nitnedu, aħna u nibku nolfqu f'dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena u rina war dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek kulli trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Sliem għalik, Marija, bil-grazzja mlija l-mulej miegħek. Birka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistiriħu fis-sliem. Amen. Litanija. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina.
tal-aġeb, itlob għalina, tal-parir tajjeb, itlob għalina, ta' min ħalaqna, itlob għalina, ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri tal-Avorju, itlob għalina, dar tad-deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bieb tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju Mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħidnu bit-tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jissoq ilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lejna ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema itfa' bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirt tiħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha, mija Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlana l-grazzja l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. L-litmija tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Pawl Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeata Pisani. itlob għalina, Intom qaddisin protetturi tagħna, jitolbu l-Alla lina. nittolbu. O Alla li f'dan is-sagrament tal-ħaġa bħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misseri tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan
għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierka l-kbir Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza immakulata konċizzjoni tagħha, imbierek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.